Il-Papa Giovanni Pawlu II fitra li kien ħallinna dwar it-talba ta' Rużarju ħin minnhom jikteb hekk. Ħafna sinjali juru li sallum il-Verġninbirka tixtieq li b'din it-talba turi l-sib tagħha ta' tal-ulied kollha tal-Knisja li fdala l-fiddej fuq is-salib fil-persuna tad-dixxiplu l-maħbub. Mara hawn u ibnek. Kulħadd jaf bil-ġrajiet fis-seklu 19 u 20 li fihom l-om ta' Kristu ritruħa u semmet leħina biex tħeġġeġ lil poplu ta' Alla għal din l-għamla ta' talba kontemplattiva. F'dan il-kliem eżistiji tal-Papa Giovanni Pawlu II, aħna nistgħu naraw kemm it-talba ta' Rużarju hija talba l qalb il-Madonna u hija talba l qalb il-Knisja. Giovanni Pawlu II fakkarna li l-Madonna tridna u tixtieqna u tħeġġiġna u tidher fostna u tagħtina sinjali biex turina kemm għandna nitolbu din it-talba sabiħa ta' Rużarju. U bir-raġun kollu għaliex din it-talba eżistijej hija talba li fiha qawwa kbira. L-istess Papa Giovanni Pawlu II kompla kitbinna u għalinna hekk dwar il-qawwa ta' Rużarju. Il-Knisja dejjem attribwiet effikaċja partikolari lil din it-talba. Hija u tafda l-problemi l-aktar diffiċli lir-Rużarju, lit-talba kurali tiegħu u l-prattika kostanti tiegħu. Xi żminijiet meta l-Kristjanità nfisha kienet tidher medda, il-ħelsien tagħha kien attribwit lis-seta ta' din it-talba u Sittna Marija ta' Rużarju ġiet milquha bil-ferħ bħala dik li l-interċessjoni tagħha kisbet is-salvazzjoni. Għaliex it-talba ta' Rużarju hija talba daqshekk qawwija? It-talba ta' Rużarju eżisti biex nifhmu l-qawwa tagħha irridu nkunu tfal żgħar, tfal ċkejknin. Ir-Rużarju huwa qawwi mhux f'idejn l-orrief u l-kbar. Ir-Rużarju huwa qawwi f'idejn minnu ċkejken, f'idej dawk li għandhom l-erf tal-Ispirtu Santu fil-ħajja tagħhom, bħalma kien David quddiem Gulija. David rebaħ il-Gulija mhux bl-armi li rid jagħtih Sawl, però biżbandola u b'5 ċakiet. Dawk il-5 ċakiet huma l-5 posti ta' Rużarju. L-iżbandola hija l-kuruna ta' Rużarju. Iva eżistijej, il-kuruna ta' Rużarju hija l-arma li biha nistgħu noqtlu l-ħażen fi żminijietna. Il-kuruna ta' Rużarju hija t-tarka li biha aħna nistgħu niddefendu lil nfusna kontra l-qawwa tax-xitan, kontra l-qawwa tal-ħażen, kontra l-qawwa tad-dnub. It-talba ta' Rużarju hija bħal umbrella li meta aħna ngħaddu minn tempesta nistgħu niftħuha ħalli nipproteġu lilna nfusna. It-talba ta' Rużarju mela hija qawwija għax hija talba ta' ċkejknin. Hija talba qawwija wkoll għaliex il-qalba ta' Rużarju hija l-esperjenza ta' Ġesu kif nitolbu tant drabi fis-stiema imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. It-talba ta' Rużarju hija qawwija għaliex tagħtina esperjenza ta' Pentekoste fil-ħajja tagħna. Ir-Rużarju mhux tant talba lil Marija ma talba ma' Marija, kif l-apostli kienu jitolbu Rużarju miġburin flimkien ma' Marija fiċ-ċenaklu, jitolbu magħha u ma stennew u rċevew id-don tal-Ispirtu Santu. Meta aħna nitolbu Rużarju ma' Marija, aħna nilqgħu mill-ġdid l-Ispirtu Santu. Li titlob l-Ispirtu Santu jfisser illi jintiftaħ qalbek għall-maħabba t'Alla. U allura eżistijej it-talba ta' Rużarju ssir Pentekoste, issir esperjenza ta' maħabba ġdida fil-Knisja. Il-talba ta' Rużarju hija qawwija wkoll għax hija talba biblika, hija talba bbażata fuq il-Bibja, fuq il-kelma t'Alla. It-talba tal-missierna nsibu hemmhekk, l-ewwel parti ta' Sliema nsibu hemm, u l-misteri li aħna nikkontemplaw il-ħajja ta' Ġesu ma' Marija nsabu kollha fil-Vanġelu. Mela meta nitolbu Rużarju aħna din inqalbu l-Iskrittura, isna tfal żgħar qed inqalbu Bibja bl-istampi. U l-kelma tal-eżistijej hija qawwija kontra x-xitan. Ġesu jerbaħ lix-xitan fit-tentazzjonijiet fid-deżert bil-qawwa tal-kelma. U allura għalhekk ir-Rużarju wkoll għax għandu fih il-qawwa tal-kelma li jsir għodda qawwija kontra Satana u kontra l-ħażen. Fl-aħħar nett ir-Rużarju eżisti huwa talba qawwija wkoll minħabba l-preżenza ta' Marija li hija l-Immakulata li tkun maquda magħna kull darba nitolbu Rużarju. Jew niftakru t-talba ta' Rużarju huwa talba magħha, hi l-Immakulata Kunċizzjoni tkun magħna
u bħala l-Immakulata Konċizzjoni hija dik il-mara mimlija bl-Ispirtu Santu bil-imħabba tal-Alla, meħlusa kompletament mid-dnub. Hija l-mara kompletament ta' Alla, hija l-mara li qatt ma ġiet maħkuma minn Satana. Jalla eżistijej aħna nkunu dawk l-uliet illi verament nilqaw l-istedina tomna Marija biex nitolbu it-talba tar Rużarju anka fi żminijietna bħala l-uliet xkejkna tagħha. Il-Papa Ġwanni Pawlu II xtaq jafda intenzjonijiet partikolari f'din it-talba tar Rużarju. Issimgħu xi jgħidilna f'ħin minnhom. L-isfidi serji li magħhom qed tħabbat wiċċa d-dinja ta' dan il-millenju l-ġdid qed iġġelulna naħsbu li biss b'intervent minn fuq li għandu l-ħila jmexxi l-qlub ta' dawk li qed jgħixu f'sitwazzjonijiet ta' konflitt u dawk li jmexxu d-destin tal-ġnus nistgħu nittamaw f'ġejjieni aktar indawwal. F'dan id-dawl il-Papa Ġwanni Pawlu II jafda l-kawża tal-paċi u l-kawża tal-familja. Nitolbu Rużarju għall-paċi, nitolbu Rużarju għall-familji. Ma Ġwanni Pawlu għamilha ħafna ċara. Hija b'intervent biss minn fuq eżistijej. Għandna bżonn induru lejn is-sema, lejn Ġesu u Marija, lejn Ġesu fl-Ewkaristija u lejn il-Madonna fir-Rużarju biex nilqu fi żminijietna dan l-intervent minn fuq. Nixtieqkom li kull darba li tolbu Rużarju offruh għall-paċi fid-dinja, offruh biex id-dinja tkun meħlusa mill-gwerer, offruh għall-familji, offruh għall-familja Maltija biex tkun meħlusa mit-tifrik, mid-divorzju, mill-adulterji, mis-separazzjonijiet. Nofru r-Rużarju għall-qdussija tas-saċerdoti u reliġjużi u għall-vakazzjonijiet qaddisa. Inħeġġitkom ħafna biex nitolbu Rużarju biex id-dinja u pajjiżna f'Malta u Għawdex ikunu meħlusa mid-diżastri naturali. Nitolbu wkoll sabiex jispiċċa l-abort, nitolbu wkoll bit-tpattija eżistijej għad-nubit kollha li jsiru kontra qlub ta' Ġesu u kontra qlub ta' Marija. Jalla t-talba ta' Rużarju issir it-talba li biha Ġesu jieħdok għand Marija u t-talba li biha Marija tieħdok għand Ġesu. U jekk tagħmel dan, il-mulejja tikislim.